36,000 student tal-primarja f'Malta u Għawdex ser ikunu qed jiġu eżaminati b'xejn għal kundizzjoni taċ-ċeljaka bilan li jiġi evitat l-eżami invażiv tal-endoskopija. Il-kundizzjoni taċ-ċeljaka hija dik fejn il-ġisem ma jkunx jaqbel mal-qamħ. L-eżami invażi jinkludi t-teħid ta' biċċa mill-musrana għal iktar testijiet. Iżda Dr. Christopher Barbara spjegalna kif dan l-istudju konġunt bejn Malta u Sqallija se jkun jista' jevita dan billi se jmorru l-infermiera fl-iskejjel u jistaqsu qatt ta' domandi fost l-oħrajn. Se nistaqsu domandi lill-ġenituri tat-tfal jekk għandhom xi sintomi eċċetera, tajjeb, minn hemmhekk naraw jekk b'dan flimkien mat-test tad-demm ikunx biżżejjed illi tasal għad-dijanjosi mingħajr ma tagħmel l-endoskopija u tifranka proċedura. Dr. Barbara spjega dan kollu waqt ċerimonja fejn fina taw ċertifikati għal proġetti li twettqu b'suċċess permezz ta' fondi Ewropej. Fil-fatt spjega kif dan l-istudju qed isir grazzi għal finanzjament ta' ftit inqas minn €900,000. Preżenti għall-lotja ta' dawn iċ-ċertifikati kien hemm is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Dr. Aaron Farrugia li saħaq kif dawn it-tip ta' proġetti huma ta' importanza kbira għal pajjiżna e kif permezz tagħhom inkunu nistgħu nadottaw sistemi u skemi li ħadmu f'pajjiżi oħra. Dan il-programm se jgħin il-Malta fi tranzizzjoni ekoloġika tagħna għaliex Malta bħalissa anke bil-baġġett li preżentajna deħlin fera ta' tranzizzjoni ekoloġika fosthom ħanneħħu single use plastics, karozzi elettriċi u ħafna miżuri oħra, imma dawn huma affarijiet li pajjiżi oħra għaddhom minnhom u hekk allura dan il-programm se jgħinna b'fondi Ewropej biex nieħdu l-aħjar minnhom minn dawn il-pajjiżi biex ngħaddu minn dak li għaddew huma f'qasir żmien. Dr. Farrugia tkellem ukoll dwar il-Baġit Ewropew 2021 sas-sena 2027 u qal li l-Gvern irid ftehim sal-aħħar ta' din is-sena u li l-fondi tal-politika ta' koeżjoni ma jiġux sagrifikati minħabba l-vojt għal fondi li se jħalli Brexit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.